Wara l-Prim Ministru Joseph Muscat u minkejja li hu fit-tmexxija tal-Korp tal-Pulizija, anke Lawrence Kutajjar, il-ħames kummissarju magħżul direttament minn Muscat, għażel li jaħsel idejh mill-każ Pilatus. Il-bank ingħata l-liċenzja biex jopera f'Malta fi żmien Gvern Laburista u nfetaħ minn Muscat personalment f'Jannar tal-2014. Issa, sit il-bank, l-Iranjan Ali Sadir qed tkun investigat fl-Istati Uniti b'akkużi li jistgħu waslu sa aktar minn 125 sena priġunerija. Mistoqsi direttament minn Net News jekk jaħsibx li l-awtoritajiet Maltin għandhom jinaqdu fl-appell tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija biex l-MFSA tirrevoka l-liċenzja tal-Bank Pilatus, Lawrence Kutajjar ħasel idejh u iġebbis li dan mhux fil-mertu tiegħu. L-awtoritajiet Maltin m'għandhomx jinaqdu fl-appell biex mhux inaħħulu liċenzja, jinaqdu fl-appell. Dik xi ħaġa li mhux fir-remit tiegħek. Il-kummenti tal-Kummissarju tal-Pulizija waslu fit-tmiem ċerimonja fil-Kwartieri Ġenerali tal-Korp fejn kien inawgurat ċentru ġdid għas-servizz tal-emerġenza fuq in-numru 112. Viżibilment skomdu, il-Kummissarju tal-Pulizija ħarab mill-mistoqsijiet tal-ġurnalisti dwar dan il-każ u minflok ikkwota bistqarrija li l-Korp ħareġ jumejn ilu fid-9 ta' filgħaxija fejn ingħaċċa tont li l-Pulizija Maltija mhijiex se tinvestiga l-każ għax minflok ġejjin l-Amerikani. Iżda mistoqsi direttament jekk iħossux kuntent bit-track record tiegħu, il-Kummissarju tal-Pulizija qal li track record tiegħu jitkellem waħdu. Inti personalment kuntent bit-track record tiegħek meta jiġu għal dawn tip ta' investigazzjonijiet relatati ma' Pilatus? Jiena it-track record tiegħi jitkellem waħdu. F'April tas-sena li għaddiet, meta Lawrence Kutajjar kien diġà Kummissarju tal-Pulizija, Ali Sadir, is-sit tal-Bank Pilatus, inqabad minn Net News ħireġ mill-bini tal-bank bagalji mimlija. Waqt ċandira speċjali li kienet għaddejja dak il-ħin fuq Net Television, il-Kummissarju tal-Pulizija kienu jieġeb li f'dak l-istadju ma kellux aktar xi kummenta. Madankollu ftit tal-minuti bis wara u kien inqabad mill-kameras ta' Net News waqt fenkata fl-imġar. Ali Sadir issa qed jiġi investigat mill-awtoritajiet Amerikani b'akkużi li evada sanzjonijiet ekonomiċi imposti mill-Istati Uniti fil-konfront tal-Iran. Sa dan it-tant il-kap tad-delegazzjoni tal-Partit Nazzjonalista fil-Parlament Ewropew David Casa kiteb lil Egmont Group, organu ta' 155 Financial Intelligence Unit, biex tiġi markata bħala sospettuża u tiġi investigata kull transazzjoni li toriġina mill-Bank Pilatus.